Familja titlaq kollox sabiex tfittex ħajja aħjar barra minn xtutna avventura oħra post fejn jistgħu jrabbu li tliet uliedu. Ja din l-istorja tal-Liljana Kakija u r-raġel tagħha kif 3 snin ilu marru jgħixu f'Carlow fl-Irlanda sabiex bdew ħajja ġdida fejn hemmhekk fetħu firxu passejhom fl-industrija tal-catering fejn fetħu ħanut bl-isem ta' Sweet Baking Mama. Net News tkellem ma' Liljana fejn saħet illi l-akbar fatturi illi ġibduhom lejn l-Irlanda kienu it-temp kif ukoll l-ispazji miftuħa. Kif spjegat illi kellhom bżonn bidla u għalhekk iddeċidew illi emigraw. Prattikament ħafna fatturi ta' ġifier laqqas nista' ngħidlek waħda jew tnejn. It was the perfect storm. We needed a change. Deċidejna niġu hawnhekk it-tfal kienu żgħar. Allura t-tewmin dak iż-żmien kellhom nagħliha xi 5 snin ma' doffi. 5 jew 6 kellhom it-tewmin. U żgħira sentejn iżgħar, allura għadna jew issa jew qatt. Tfajna d-dar on the market speċi beħejna d-dar u ġejna hawnhekk u xajna dar hawnhekk imbagħad. Hija spjegat li l-komunità Irlandiża laqathom beħġara u li aċċettawhom ħafna. Liljana saħqet li l-involviment tagħha fil-catering beda minn Malta fejn id-dar kienet ditteletta tagħmel il-kejkijiet sabiex imbagħad meta marru l-Irlanda sħaba xerdu l-kelma li tagħmel il-kejkijiet tajbin ħafna u minn hemm ma ħarsitx lura. Keep in mind li aħna noqogħdu in the second smallest county in Ireland. Iġifieri jiena mill-Imġar. Qisu l-Imġar hawnhekk, kulħadd jaf il-kulħadd, kulħadd jiġi minn xulxin. Iġifieri jekk immur tajjeb ma' klijenta, dik il-klijenta ħatajt il-kuġina tiġi għandi, tajt it-tifla dak it-tip. U mbagħad daqqa waħda ġifieri within 3 years naħdem mid-dar għamilt iktar minn 300 cake, literalment, illi ma stajtx inlaħħaq mid-dar biss. Allura speċi poġġejna bil-qeda bħala familja u għadna jew ikolli nieħu inqas ordnijiet, jew inkella jkollna nkabbru ftit. Liljana saħqet li fetħu l-ħanut f'Novembru tal-2021 ftit wara li bdew jitneħħu ir-restrizzjonijiet tal-pandemija fl-Irlanda. Riskju li ħadu iżda li sarraf suċċess. Hija spjegat ukoll li mhux biss il-ħanut iservi ta' kafetterija wkoll iżda jagħti spazju lill-arti lokali ta' Carlow. L-arti li għandna fuq il-ħitan huma kollha local artists minn Carlow, allura they display their work here u jistgħu jbigħu ukoll iġbiek x'ħadd interessat fix-xogħol tagħhom jistgħu jixtruhom u aħna ma nieħdux commission. Iġifieri għamilniha hekk biex aħna naħdmu man-nies lokali ta' hawnhekk. It's a good way of them displaying their work u fl-istess ħin aħna il-ħitan tagħna jkunu sbieħ ukoll. Liljana sostniet li diversi persuni jagħmlu kuntatt magħhom fejn juru l-ħajra li emigraw huma wkoll minn Malta u jiġu jgħixu fl-Irlanda, partikolarment biex igawtu l-ispazji miftuħa illi f'pajjiżna qed jonsu. Naf il-waqt li ħeġġet lil dawk kollha li jridu jieħdu pass u jiftħu biżniss għal rashom sabiex ma jibżgħux jagħmlu dan anke f'pajjiż barra minn Malta. Jekk tħoss li għandek talent, għandek potenzjal, uża t-talenti kollha tiegħek li għandek, jiġri mhux toqgħod bil-qiegħda u tajt jiena dejjem xtaqt eżempju niftaħ ħanut, imma qatt m'għamiltha. Aqbad u għamilha. Hawnhekk nistgħu ngħidu li hawn għajnuna biex tiftaħ ħanut, biex tiftaħ business tiegħek, jiġri jekk tfittex issib. Francisco Catania, Għall News.